Santa Lucia kisbu dro drammatiku ta' 1-1 kontra Valletta f'partita pjaċevoli ntlabet fil-Hibernian Stadium. Kienet logħba bejn tim li kien għandu ġej minn żewġ rebħiet konsekuttivi ġifieri Santa Lucia kontra Valletta li kienu ilhom żewġ partiti ma jiksbu 3 punti. Kienu Valletta li ħolqu l-ewwel okkażjoni tal-logħba meta wara cross mill-lemin kien Nikolas Pulis li ġiel lil goalkeeper Andreas Vella jsalva tajjeb. Man-nofsija logħob kien Michael Camiller ta' Santa Lucia li għedda tajjeb f'tal fil-kaxxa biex xut fil-baxx tiegħu jsib il-Henry Bonello attent. 30 minuta Valletta kienu sfortunati li laħtu l-asta meta wara corner tal-ba kien Malano li ra xxut mill-ewwel tiegħu jaħbad mal-minduda. Fil-35 minuta free kick tajb ta' Kevin Antero-0 għal Santa Lucia spiċċa kemm barra mill-asti ta' Henry Bonello. Madankollu kienu Valletta li jmarru fil-vantaġġ meta kien hemm azzjoni ta' free kick u fost ħafna plejers fil-kaxxa ta' Santa Lucia kien eżlit sala li bir-ras qelb lil Andreas Vella. Blowet ta' sima tala Valletta wieħed xejn minn fuq. Fid-52 minuta Valletta kien hemm gowl imħassar ta' Taylon Marcolino. Fis-70 minuta Santa Lucia fallew ċans ta' deb mela wara cross tajjeb kien rejta ċikkawa li raxxut tiegħu mill-qux minn Bonello sabiex mir-rebound tal-għandha Silva Souza Sparaoli. Santa Lucia skurjaw il-gow ta' dro fid-89 minuta wara corner ta' Leandro id-daqqa ta' rasta ta' ċikkawa tispiċċa mal-lasta u mir-rebound daħal Kevin Antero-0 li mill-viċin xeħet il-ballun fix-xibka. Skor finali Santa Lucia wed Valletta wed bi jovi player tal-logħba kien eżlit sala ta' Valletta referi. Kinder e la Juice.